fil-Kumitat tal-Kunsill ta' Kemmuna l-ewwel darba quddiem it-telekamera. L-atteġġament prinċipali huwa li rridu sħubija fil-Komunità Ewropea. Kif qegħdin taraw, din hija l-gżira ta' Kemmuna. Il-Gvern komunist, l-ekonomija nieżla u skejjel. 5. Hawnhekk dejja għandi l-perit Mikil Parlato Ruġġier li huwa s-sindku. Nixtieq nirringrazzja l-34 kostituent li vvutawli mill-gżira tagħna Vaja Santa Maria bħalma qed taraw hawnhekk. Skużaw. L-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid nirringrazzja ħadila qabel is-sindku. Nixtieq nitkellem fuq il-karozza li ħallejt warajja taraw bajnejkom is-sitwazzjoni preżenti tagħha. Il-karozza tiegħek ta' nuqqas ta' pjanar għax aħna ma m'għandniex windbreakers, ma kenniex windbreakers biex inżommu r-rax tal-baħar u bħalma tista' taraw xejn sadit, però hawnhekk għandek 4 fsit ukoll, Sewwa. Mabli ma qalx kemm huma mill-35 irġiel u nisa. Le, infatti l-istatistika. Sewwa nħallifilek biex tkompli għax ingħada qed jinkwetani ħafna. Sewwa wisq. Anzi, pjuttost għandha tkun il-kontra għaliex aħna qegħdin fuq din il-gżira 10 irġiel kontra 25 mara. 3 minnhom biss huma tfal. Tajdi għalfejn għandkom 4 skejjel, ma dan qed naħsbu fil-futur. Niskużaw ruħna b'dak il-tuħ qasir li kellna. Naqbel mas-suġġett li qala Peter Sidney Pollock fuq is-sess. Kemmuna għandna karozza waħda. Qegħdin nippjanaw li jkollna aktar minn waħda, infatti hawnhekk qegħdin taraw 2. Ħanamlu ħafna affarijiet nabil. Kull 10 piedi fuq il-freeway ħajkonna toolbox. Però sess qabel iż-żwieġ għandu jkun hemm. Sess qabel iż-żwieġ għandu jkun hemm. Is-sess qabel iż-żwieġ mal-Kemmuni biss issi. Infatti, aħna ħanibdew nużaw il-craftsmanship Kemmunjan biex nibnu il-żewġ pontijiet miċ-Ċirkewwa u mill-Imġar. U hawnhekk qegħdin taraw il-bidu tal-ewwel pont. Qed taraw dan ir-ritratt. Jiena ngħid waħda biss. If you can do it, do it. But no cans, please. All right? Qed taraw dan huwa xaħidna wkoll, mhux nsemmuh ma kulħadd jafu. Ma jarax, dana jara samnieru u sor minn qasqus. Daħlet telefonat oħra, Sinjura, hello? U forsi l-irġieli komunità, ma somma taf ġifieri intkom, Rita, għax iskom skużawni tal-ma, Daka. Iva, l-imnieħer Niskużawru nabdan tuħ qasir għandna wieħed daqsxejn illum. Per eżempju, ħanaraw l-ewwel eżempju ta' imnieħer prominenti maskili. Dak l-imnieħer prominenti maskili tas-sur Peter Sidney Pollock. Jina aħna l-irġiel propri qegħdin hekk daw. Sewa għax tant jitilqu jiġru illi għalissa sakemm qegħdin naħdmu norbtuhom daqsxejn. U jidher li qed jindikaw li qed isir il-ħin għall-pubbliċità nimmaġina. Ftit ħin qasir għall-pubbliċità. Qed tisma'na, Sinjura? Baxxi ftit ir-radio u l-television u fil-kamra. Hello? Fil-isptar tal-kirurġija plastika huwa xejn ħlief biex inkabru x-xoffa, għalli nkunu nistgħu nwettqu dan il-programm fil-futur permezz taż-żażat tagħna. Qegħdin nagħmlu film fuqha Dr. Xifasu. Jina li qed jiġri għandu ħafna side effects. Għaxena kif smajtu qabel, għandhom kimika. Għandna Kemmuna huwa effettivament Malti, però jqatta' ħafna mill-ħin tiegħu fuq il-gżira tagħna. Freddy, għajdina xi ħaġa dwar il-ktib l-aħħar ktib li ktibt fuq Kemmuna, appuntu. Biex dawn l-inċidenti jista' jkun nifitawhom, grazzi, kemm hu possibbli ma nafux kemm hu. Kemmuna jkun l-iktar post importanti fil-gżejjer tagħna. Hello? Hello.
Iva. Nsallimlek, forsi għarafni diġa. Is-sur Sidney Pollock li huwa spjun first class. Titfalhom 50 cent? Tal-Laxton. Ejja, u joħorġu pakket li bħal-mandom Malta l-Fenicia li jaħsel il-leather għal leather and suede tkunu tistaw tibatu għom il-laundry u mbattu terġu tużawhom. Rojili li. Dika mux affarijiet jgħal, nżommu naqra dikora. Ħalib għanna naqra erbarġir inkompetenti, daqsek. Dik hija opinjoni ta' mara ta' kemmuna. Jew nsuf għandil. Signora, naħseb ta' testa ferrata street. Għazzuli, nista' nerġa' ngħidilha saqsi domanda fil-qosor. Għadna kif tajni la telefon. Għal-popolazzjoni ta' Malta wkoll hemm iktar minnhom daw. Take a divorce it all when? Nistgħu nitkellmu hekk. Verament jibben. Nużawhom hemm ħabba li qalet is-sinjura l-eċemplu. Għax nixtieq ngħid ħaġa. Dan huwa Russu, kaptan Russu. Mhux xejn Russu. Lele ħarajt lek l-istorja. Propjament dak huwa kaptan Russu. Mhux Russu. Dak qed mur ġew Moskow, ġew Pjazza Sibu hemmhekk statwa kbira. Dak in-nies għamluh hero għax kien ipejjeb. Allura għamluh hero. Da Popolov kien ipejjeb is-sigaretti fil-pjazza u għamluh hero. Issa min forsi qatt sema Bizzosi, illum mhux sigaretti jpejjeb il-ħaxixa. Għarax hero ħajkun dak, għadana sempliċement sigaretti kien ipejjeb. Zozi ta' Zoziti? Iż-Zozi ta' Zoziti. U ċemplu dan il-telefon li kellna u ximkien għandna, ċemplu fuq dan il-telefon ta' kif qegħdin taraw, jekk iċemplu għaw naqduka. Lissa ċemplu xaxed nitkellem ikju. M'għandix ħlief, għandna xi ħaġa oħra ħlief? Narqu dan il-programm. Thank you. Daqsxejn mużika. Produzzjoni Mela mill-ġimgħa l-oħra anke din il-ġimgħa trying to get over jum il-klassifika tal-country. Said and done. Well, we still feel pain inside. Well, these scars go away with none. Start to smile for the morning light. It's like the best dream to have. Everything is not so bad. Every tear is so alone.